Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u Gvern Lokali Owen Bonnici ħabbar ir-riżultati tal-iskema Screen Support li għall-ewwel darba qed tiġi amministrata mill-Kunsill Malti għall-Arti. Din l-iskema rat l-investiment jiżdied għal miljun euro favur produzzjonijiet lokali li jinkludu proġetti maħsubin għal wirri teatrali, festivals u xandir. Dawn ix-xogħlijiet huma kkunsidrati li għamlu kontribut validu għall-espressjoni tal-kreattività u l-kultura waqt li u livelli internazzjonali. L-iskema tgħin ukoll proġetti ta' animazzjoni, dokumentari kif ukoll programmi kulturali. Għal din l-iskema l-Kunsill Malti għall-Arti rreġistrat 58 applikazzjoni eliġibbli minn entitajiet audiovisivi indipendenti li jkopru ferat ta' kitba ta' scripts, il-fażi ta' żvilupp u l-fażi ta' produzzjoni ta' films osra, feature films u programmi kulturali. Minn dawn 23 proġett ikkwalifikaw biex jingħataw il-fondi. L-Uffiċjal Kap tal-Operat Fondi u Strateġija fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti Marjan Kawki enfasizzat l-importanza tal-pilastri ewlenin li jiffurmaw parti mill-iskema. Il-Ministru Bonnici elenka kif minn dak li ġie mħabbar fil-budget tal-2025 l-allokazzjoni finanzjarja sena d-dieħla għal din l-iskema se tkun qed titla' għal 2 miljun euro. Biex wasalna saw kien hemm xhur ta' riċerka u ta' taħdidiet mal-stakeholders kollha biex stajna noħolqu frij jew strands illi huma immirati biex jgħinu lill-qasam tal-film indiġenu skont l-ispeċjalizzazzjoni li nkun qed nitkellmu dwarha. Nemmen illi dan il-pass huwa wieħed importanti ħafna u huwa wieħed pożittiv, speċjalment meta wieħed iqis li s-sena d-dieħla l-ammont illi llum qassamna ħajirdoppja minn miljun għal 2 miljun euro. X'aħna rridu li dan is-settur ikompli jimxi l qudiem.